Minkejja li Vitalis Global Healthcare kienu akkwistaw 3 sptarijiet pubbliċi minn taħt ħall il-poplu Malti għal euro biss, issa ħareġ li dawn lanqas biss ħallsu l-kontijiet. Dan hekk kif Stewart Healthcare System, il-grupp li VGH bih l-isptarijiet u dawwar solt minn fuqhom, sabu kontijiet mhux imħallsa u oħrajn nieqsa. Dan ikompli jikkonferma li VGH allegatament kellhom problemi ekonomiċi minkejja li ċittadini Maltin kemm il-darba kienu ġew assigurati li l-fondi kienu ġejjin minn ximkien. Il-gvern ta' Joseph Muscat kien provda lill-kumpanija li ġiet ftata bit-tmexxija ta' 3 sptarijiet pubbliċi xejn inqas minn 40 miljun euro f'salari u mediċini fost l-oħrajn għal 21 xahar ta' tmexxija mifnija bi problemi u nuqqasijiet. Kien għalhekk li wara li VGH għaddew l-isptarijiet l-Stewart Healthcare System b'nuqqas ta' informazzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fetaħ kawża il-qorti fil-konfront tal-Gvern u VGH u jitlob li l-kuntratt jiġi kanċellat u l-isptarijiet jiġu ritornati lura lill-pubbliku. Sa dan it-tant fl-aħħar jiem kien konfermat li l-isptar ta' Għawdex se jkun qed jesperjenza aktar dewmien wara li hemm nuqqas ta' konsulenti mediċi u tobba. Il-problema bdiet tippersisti aktar u infatti f'Mejju l-Gvern ħabbar li beda proċess ta' riklutaġġ għall-isptarijiet ta' Għawdex filwaqt li wkoll konsulenti minn Mater Dei bdew jitilgħu Għawdex fuq bażi ta' roster. Madankollu s'issa s-sorsi qed jgħidu li l-ebda konsulent jew tabib ma ddaħħal, anzi opposta dan, it-tobba aktar komplew jonqsu. F'kuntatt li sar ma' Stewart Healthcare ġie konfermat li bħalissa qed bagħti biex tleħħaq mad-domanda tal-isptar.